Wara r-riżenja ta' Chris Fern, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg sejjaħ li Roberta Bela sabiex ma jwaqqafx il-proċess milli jseħħ. Riżenja li l-kap tal-Partit Nazzjonalista iddiskrivija bħala irreversibbli. Iżda minkejja dan, Roberta Bela qed jibqa' jwebbes rasu għażel li ma jaċċettax l-ittra tar-riżenja ippreżentata lilu bħala Prim Ministru. Bernard Gregg qal li l-pass ta' Fern huwa prova ta' kemm Roberta Bela huwa medded biss biex isalva ġildu. F'indirizz li jagħmel lin-Nazzjon, Bernard Gregg qal li Roberta Bela għandu obbligu li jneħħi lil Edward Cicluna minn Gvernatur tal-Bank Ċentrali u fin-nuqqas ta' dan Edward Cicluna għandu jitlaq minn jeddu. Roberta Bela għandu wkoll obbligu li jneħħi lil Ronald Mizzi minn Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Ekonomija u fin-nuqqas ta' dan għandu wkoll jitlaq minn jeddu. Edward Cicluna għandu jirriżenja. Li Ronald Mizzi għandu jirriżenja. U jekk dawn ma jirriżenjawx, il-Prim Ministru Roberta Bela għandu minnu fih jara illi jkeċċihom it-tnejn. Kif għandu jara li minnu fih jaċċetta ir-riżenja ta' Chris Fern minn Viċi Prim Ministru u minn Ministru wkoll. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fisser kif issa aktar minn qatt qabel il-protesta ta' nhar it-tnejn ferm importanti sabiex jitwassal messaġġ ċar lejn Roberta Bela. Pajjiżna qiegħed isejħilna. U nhar it-tnejn inti għandek tkun fis-sitta ta' filgħaxija quddiem il-Parlament. Għaliex jidher ċar illi Roberta Bela bekk biss forsi jisma'. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li dan huwa l-mument li fih bħala poplu għandna ninaqdu flimkien għal-ġid tal-pajjiż u huwa proprju għalhekk li tenna l-istedina għall protesta nazzjonali ta' nhar it-tnejn li ġej.